Il-whistleblower li kixef l-iskandlu ta' Għawdex kien kellem lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u lis-Segretarju Ġenerali tal-istess partit Chris Said. Dan ammettih Chris Said innifsu f'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu, ġimgħa wara li kien ippubblikat email illi wera kif l-istess whistleblower kien kellem lid-Deputat Nazzjonalista David Agius. Kif ammetta Chris Said innifsu, il-kuntatt mal-kap tal-Partit Nazzjonalista imur lura kważi sentejn. Li din kellha kuntatt kemm miegħi kif ukoll mal-kap tal-partit. Mal-kap tal-partit kien iltaqa' ftit ġimgħat wara li sar kap. Meta tkellem dwar x'intqal lilu minn dan il-whistleblower, Chris Said qal li dan il-kuntrattur Awċi kellmu dwar xogħol li sar għall-Kunsill Lokali u li ma tħallasx tiegħu. Miegħi kien iltaqa' dwar xogħol li jagħmel lill-Kunsill Lokali tal-Arp. Ovvjament jiena dejjem kont marbut mal-kunsilli lokali. Imbagħad iżid jgħid li kitiblu wkoll dwar xogħol illi sar għall-Ministeru ta' Għawdex. Fuq dan Said ftit illi xejn ta' dettalji. Nikkorrisponda miegħi barra li ltaqa' miegħi kien ikkorrisponda miegħi wkoll dwar dan il-każ. Kien semmili li kellu jieħu wkoll mill-Ministeru għal Għawdex imma li dak kien qed jitratta dwarhom mal-Ministeru stess. Minkejja li 3 ġimgħat wara li faqqa dan l-iskandlu li jeżżes lil Għawdex, issa ammetta l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista kellu kuntatt mal-whistleblower, Said baqa' jgħid li ma kienx jaf bix-xogħol illi sar fil-privat u tħallas jew kellu jitħallas mill-Ministeru għal Għawdex. Kont taf x'qed jiġri f'Għawdex, Dr. Said. Diġà qedtlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum. Id-dikjarazzjonijiet ta' Said waslu għar-reazzjoni tal-Gvern. Fi stqarrija ntqal li issa ħareġ b'mod ċar li Simon Busuttil u Chris Said kellhom informazzjoni fuq abbużi li seħħew taħt amministrazzjoni preċedenti, b'mod partikolari dwar il-Ministeru għal Għawdex. Kompla jingħad li kienet għażla tagħhom li ma jirrappurtawx l-informazzjoni li waslitilhom mingħand il-whistleblower meta qalu li ltaqgħu miegħu madwar sentejn ilu. Il-Gvern temm jappella sabiex jekk għandhom informazzjoni oħra imorru għand l-awtoritajiet u mhux iżommuha mistura kif għamlu f'dan il-każ.